Kif intom tfal, nsemmilkom. Illum se naqralkom storja oħra qasira li jisimha Kamra Mqalba. Mela ftit ilu, iltqajt ma' wieħed ħabib tiegħi li kont ili ma narah żmien twil. Badna nitkellmu u d-diskors waqa' fuq it-tfulija tagħna. U dan qalli din il-ġrajja. Kelli xi 10 snin. U dak iż-żmien konna noqogħdu f'dar ir-Rabat. Ma kienitx dar kbira, imma billi kont tifel waħdi kelli kamra lija. Min qaddisi kont traskurat u l-kamra dejjem imqalba ta' taħt fuq. Dejjem infittex għax xejn ma kont inżomm f'postu. Ommi kienet dejjem tgerger u tgħidli biex nieħu ħsieb kamarti. Imma jien ma kontx nagħti każ. Min widna jidħol u mill-oħra joħroġ. Darba, kellna mmorru ma tal-iskola biex naraw xi wirjiet taċ-ċirku li kien ġimgħal tal-ħabta tal-miliet. Ommi tatni l-flus biex nixtri l-biljett. U xi jumejn wara waslet il-ġurnata li kellna mmorru biex naraw il-wirja. Filgħodu, qomt kmieni, kelli eċċitament fuq itejġ kemm. Imma ma stajtx insib dak l-imbierek ta' biljett. Ma stajtx niftakar fejn kont qiegħdu. Ħin ma kellix biex noqgħod infittex fil-kamra. Ommi ġiet tagħtini daqqatit, imma l-biljett baqa' ma nstabx. Kelli mmur l-iskola mingħajru u ommi ma rriditx tagħtini flus biex nixtri ieħor. Wara kollox kien tort tiegħi li tliftu. Kieku ma kontx traskurat, kieku ma kontx nitilfu. B'geddum sal-art mort l-iskola. Biex taqgħod wasal tard u sħabi kienu ġa telqu. Ħasbu l ma kontx sejjer skola dakinhar. Bqajt hemm ma' xi tfal oħra li ma rridux imorru jaraw iċ-ċirku u tista' taħseb x'nervi għamilt. Meta waslu sħabi u bdew jirrakkuntaw dak kollu li kienu raw fil-wirja. Meta mort id-dar, ommi qalt li: "Issa nittama li tallimt tal-lezzjoni." Ma ngħidilkom ta' il-ħabib tiegħi kien tallima l-lezzjoni u minn dakinhar il-qudiem beda juħsib kamartu u jżomm kollox postu. U nittama li intom hekk tagħmlu wkoll. Iżommu l-kamra tagħkom kif għandha tkun. Kollox postu ħalli ma titilfu xejn. Saħħit tfal.